Lura fl-studios ser nitkellmu issa dwar xi ħaġa li rajnija kollha. F'xi moment f'ħajjitna għaddejna minn ħdejha, probabbli anke ħadna xi ritratt magħha u ħarisna lejha. Qed nitkellmu fuq il-funtana ta' Triton, niftakar li naqgħa ta' tifel jindeħlin il-belt ma' mhu missieri affaxxinat dwar dawn il-ġganti li qegħdin hemmhekk fid-daħla tal-belt bl-ilma niżel fuqhom naturalment ftit li xejn qatt naħseb dwar il-ħsara li kienet isir bl-ilma u ġi li anke bl-events li saru forsi tiftakru fuqha fuq il-plattin per se. Illum magħna fil-fatt għandna l-persuna li kien il-koordinatur, il-persuna li kien il-moħħ wara il-proġett ta' restawr illi ngħatat din il-funtana flimkien naturalment ma' tim ta' nies u nilqgħu magħna lil Kenneth Cauchi. Kenneth, grazzi tal-li ngħaqadt magħna f'dan tal-ġurnata. Lilek u il-kollegi kollha tiegħek tal- li semmajdulix biex inkun. Superintendence tal-Patrimonju Kulturali. Il-funtana ta' Tritoni, l-ewwel nett jiena naf li din għandha sinifikat partikolari għalik. Jiena għalija kienet minn dejjem taffaxxinani bħala tifel, ma' parti minn hekk jiġifieri kienet ukoll ħolma, kienet xi ħaġa li dejjem nara issejjaħ li biex nintervjeni għar-restawr tagħha jew għall-inqas nimbotta biex isir. Sinċerament dejjem kont nimmaġina xi darba qatt irid isir, dejjem hemm minn ta' dik. Però qatt m'emmint li kien se jkolli xammar il-kmim nagħmlu. Però kien tim formidabbli minn il-Ministeru ta' l-Infrastruttura, Trasport u Proġetti Kapitali, nsemmilhom kollha li sħabi tat-tim li mingħajrhom żgur li qatt ma kien ikun possibbli naslu. M'għandix dubju li kienet involvi naqgħa ta' appjanar solo, u net iż-żona hija sensittiva minnha nifisha. Tnejn, il-funtana miex biss dik li naraw aħna. Jina s-sena li d-dit vera b'kombinazzjoni kelli xorten attendi għal-tok li tajt inti il-Furjana u bdejt tispjega għal-proċessu. Qatt ma mmaġinajt, għalkemm immaġinajt li l-maġej miex imkien, ovvjament. Però qatt ma mmaġinajt l-ammont u l-volum qawwi ta' xogħol li kien fih dan il-proġett. Bħala proġett il-funtana biss kien diġà komplikat għax għandek ħames oqsma, għandek il-xogħol tal-bronz, għandek ix-xogħol ta' travertin, il-konkrit u l-mechanical and electrical supplies li waħedha dik diġà għandek platt imħawwar komme si deve, però il-fatt li qiegħda f'nofs terminus jiffunzjona karozzi tal-linja kuljum preċed din kienet uġeħ tara estrement fil-fatt anke fl-esekuzzjoni tal-proġett minnu nnifsu, ġifieri biex inkun ċar, il-proġett tal-funtana qatt ma kien intenzjonat bħala il-proġett ma' terminus, daw kienu żewġ tender separati. Jiena ħsibt li saru fl-imkien, però minn żewġ timijiet separati fil-fatt il-funtana kienet sajt, ġo sajt, anka biex naċċessaw għax-xogħol tagħna, krejnijiet tagħna, ridna ngħaddu minn fuq ħadd ieħor, fil-fatt dik kienet waħda mill-problemi kbar u ġieħ tarażijiet tal-project manager ġew xi kluna nsellimlu mingħu li kien qatta kuljum kważi mhux problemi ħadd ieħor irid jaħdem, trid taħdem minn fuq ħadd ieħor biex taħdem int. Kien hemm ħafna mhux telf ta' ħin, imma ħafna friction żejda li ġew minnu nnifsu l-proġett kien tqil dan komplika s-sitwazzjoni. Il-funtana jien niftakara fil-fatt għandna xi filmat qasir ukoll, niftakara minn dejjem hemmhekk. X'xogħol min kienet il-funtana? Il-funtana kienet joint effort biex ngħidu hekk bej l-iskultur ċensu għapap u il-dizinjatur, il-chief draftsman tal-Public Works, Viktor Anastasi, li bejnietom ħolqu din l-istruttura monumentali. Hawnhekk qed naraw ritratti mill-istorja tal-funtana l-ewwel rajna l-kollass li sar f'nhar l-ewwel ta' Marzu 1978 u hawnhekk f'Jannar tal-1959 qegħdin jitqiegħdu it-tritoni f'posthom mill-kuntrattur Grek, Karmenu Grek il-Patanija minn Birkirkara. Fil-fatt daw t'qiegħdu hemmhekk fil-lok f'Jannar, hemmhekk qegħdin naraw ftit wara li t'qiegħdet il-tqiegħed kollox. Marbut ħafna ma' dak li kont qed tgħid inti, hemmhekk għal snin twal ara dik hemm qalet dduħħan ġo fiha u nies fuqha. Abbuż iktar minn kollox, nistgħu ngħidu ġifieri li kienet vulnerabbli għal kwalunkwe
attività għek għedna raw naqra ritratt iktar tardif għal-bidu ta' snin 70, dan huwa l-uniku ritratt li għandna fejn għandna provi li l-banijiet tal-funtana xi darba nżebgħu. Fil-fatt huwa storiku minn dak l-aspett. Interessanti ħafna. Jiena ovvjament il-funtana niftakara kif kont ngħid l-ewwel meta kont żgħir, niftakar ukoll l-ilma aħdar li ġieli li kienu fiha bil-ħmix li sfortunatament kienu jarmu n-nies. Il-kundizzjoni tal-funtana, għax aħna meta ngħidu restawr, ma nafx salima level tista' tasal, però għandek semmejt inti kif rajna fil-bidu l-platt li kien. Ir-restawr huwa l-proċess li jsir bi spend ta' numru ta' snin biex ngħidu hekk ma tirrestawrax kull sena inti, però kull 15, kull 20 sena tirrestawra. Però manutenzjoni dik hija il-ħin kollu ongoing, ġifieri tajjeb wieħed jagħmel distinzjoni bejn dak li huwa restawr u dak li huwa manutenzjoni. Per eżempju, kemm għandna li inaugurajna l-funtana minn Jannar tal-2018, il-funtana qed tkun mantenuta. Hawnhekk qegħdin naraw filmat meta inqala' l-plattin u meta inqalgħu it-tritoni hemmhekk inqasmu minn nofs għax il-parti inferjuri saqajhom kienet mimlija konkrit. Mentri il-parti ta' fuq kienet vojta, allora ridna nisseparawhom dawk kompletament. Hawnhekk qed naraw l-applikazzjoni tal-impakki fuq it-travertin. L-impakk huwa materjal biex jiġbed u il-ħmieġ minn ġo travertin mingħajr kemm jista' jkun ma jintużaw materjali oħra. L-istess hawnhekk qegħdin naraw shots mill-ajru tal-proġett kollu kien proġett massiċ illum ta' nħares lura nirrealizza kemm verament kellna u ġett rasijiet. Hawnhekk il-bażi ta' taħt it-tritoni di l-kamra ċentrali kellna bil-fors naqgħu l-saqaf l-ewwel nett il-konkos kien kompromettut meta sar l-intervent tal-1986 biex għaddew il-kolonna ċentrali fejn qataw minn ġol ħadid tal-konkrit. Hawnhekk qed naqalgħu il-travertin blokok sħaħ fejn jpoġġu bil-qiegħda nisaw li dawk qegħdulhom spacers tal-ħadid fi żmien, però daw saddu ma' żmien u diżlokaw kollox u kien hemm 17 il-waħda minnhom li riedet terġa' tiġi f'posta u hawnhekk qegħdin naraw l-illustrar tal-mozaik, tal-paviment tal-mozaik u dik li għajdu għas-sedja bel-vedere, u għedin naraw it-8 tal-istat u f-postom l-ura minn Firenze fej kienu għal-restaurant Fonderia Ferdinando Marinelli fejn hemmhekk sar ukoll intervent li tqiegħed skeletru tal-stainless steel ġo kull statwa biex jerfa il-piż tal-plattin u mhux kif kienu qabel. Fil-fatt hemmhekk wieħed jara l-qiegħ tal-plattin tal-stainless steel anke bħala corrosion biex kemm jista' jkun ma jkunx hemm kuntatt dirett mal-bronz. Interessanti wkoll aħna fil-bidu meta rajna l-bidu tal-proċess rajna dak il-krejn b'dik l-istruttura qed titella il-basin, il-platt. Għamiltu hekk, niftakr hekk tgħid, għax bdejtu tibżgħu l-ħajja. Nibżgħu li jinqasam. Fil-fatt il-plattin kien ikkundannat. Kien ikkundannat għall-iskrep, kien ġa mibju għall-iskrep, konna ġa għamilna trattattivi u ġibna 15,000 tiegħu, jiġifieri jekk fih valur ta' wirt kulturali da fih valur naturalment, però ma fih l-ebda valur tista' tesa' biex mhux bħal statwa. Allura minħabba l-ispejjeż li kellna kbar, kellna stima spiża ta' 4 miljuni hemmhekk, konna ħsibna li ndewbu l-istess plattin u nagħmlu plattin ġdid mill-materjal tiegħu biex effettivament jibqa' l-istess materjal biex nagħmlu l-plattin. Però ma ridniex li inqas minna waqt it-traġitt jew waqt l-iżman tal-lar u kien hemm raġuni għalfej, għax ridna nieħdu galvu tiegħu, l-profil tiegħu biex noħorġu plattin ġdid fidil miegħu. Però dan tant kien deformat li tista' tgħid 1/16 minnu biss kien hemm li kienet korretta u dik ridna nibżgħu għaliha. Allura ridna naqalgħuh kemm jista' jkun perfett mill-post. Allura għamilna spreader frame fuq biex il-platin ma jintwinniex aħna u naqalgħuh. Biss jiġifieri kif lajnieh irrealizzajna dna dan mhux talli jiflaħ, talli dan huwa restawrabbli. Fil-fatt imbagħad meta qsamnieh għal raġuni ta' traġitt realizzajna kemm konna skorretti, mhux għax konna kkalkulajna ħażin, però aħna billi l-plattin dejjem kien fil-għoli bdejna niġġudikaw
l-għada tijaw fuq dak li bdejna naraw il-vizuali u fuq naturalment l-istat ta' Tritoni kif kienu mdamdmin li assumejna li anke l-plattin u għata cross-section irqiqa mentri ma kienx il-kas. Biex niftehmu eżatt, u matul iż-żmien ovvjament dak kif laħħafna ilma. Ekku, dak jiżen il-plattin waħdu jiżen żewġ tunnellati, vojt. Mbagħad jiżen erba' tunnellati ta' ilma kontanti ġew fih fil-fatt oriġinarjament kienu qiegħdu tank vojt biex joffsetja il-volumetric capacity tiegħu biex kemm jista' jkun ma jerfax ħafna ilma. Qed naraw ovvjament. Naraw għalesta. Ix-xogħol wara il-ġmiel tagħha. Fil-fatt it-tank reġa' sar illum biex joffsetja il-volumetric capacity tal-ilma sar iktar minn kollox iktar bħala tradizzjoni milli raġuni funzjonali għax illum it-Tritoni fil-ħuddinja ġifieri hemm struttura tal-stainless steel inossidabbli ġo fiha li terfa' kollox hi. Hemmhekk qed naraw anke tqassim tal-ġettijiet tal-plattin. Tajjeb dik li forma il-koppla ta' ilma bil-ponta, dik għas-supply titla' minn pompa separata minn waħda mill-istatwi. Dawk ta' mad-dawra mbagħad dik tiġi supply minn statwa oħra. Ġifieri kollox huwa ikkontrollat individualment. Tajjeb, dawk il-kaxxi li qed naraw fejn saqaj it-Tritoni, waħda minnhom dik hija l-aċċess tat-tunnels minn taħt biex inti tista' titla' fejn it-Tritoni meta trid, u l-oħra hija ventilazzjoni tal-istess sotterran ta' kważi 500 metru kwadru biex jiċċirkola l-arja għax hemm misfel problema li kien hemm qatt ma kien hemm ċirkolazzjoni tal-arja. Qabel kont tidħol kważi taqta' nifsek f'dan is-sotterran illum hemm ċirkolazzjoni u ventilazzjoni sħiħa. Ġifri aħna bdejna ngħidu mela tul is-snin ġara xi ħaġa li bija l-plattin beda jitgħawweġ u beda jagħmel ħsara anke mhux lill-plattin biss imma anke l-mod kif jinżel l-ilma. Fil-verità. Ma baqax. Fil-verità li ġara kien li inti fir-restawr l-aħħar ġie jista' jkollok huma changing conditions from hot to cold jew from dry to wet. F'dal-każ iktar milli daw kien il-piece tal-plattin dejjem ivarja u jvarja, pereżempju bħallum hija ġurnata bir-riħ. Il-biraħ kienet ġurnata bir-riħ ukoll, mela għamlet jumej ma taħdimx. F'jumej ma taħdimx il-plattin kien jitlef mill-ilma, allura kien jiġi jeħfef. Mbagħad terġa' bda taħdem jerġa' jitqal, jeħfif, jitqal, se jrinbidin il-sitwazzjoni, se għandek biċċa plastik dejjem se jerek fl-aħħar tmur. U da dik li kienet, meta telgħu jaqbżu fuq u kantaw dik kienet distro that broke the camel's back. Il-proċess kollu. Fil-verità, meta bdejna nagħmlu riċerka ndunajt li il-funtana qatt ma ġiet inawgurata fil-bidunet. Korrett, korrett. Għax il-funtana ġiet miftuħa, ġiet kompluta fi żmien meta Malta qas kellha gvern. Issa inti m'għandekx gvern, m'hemm ħadd li għandu interess jaqta' żigarella. U li ġara kien li proġett enormi bħal dan ġara fl-iktar moment turbulenti fl-istorja politika ta' pajjiżna, qed nitkellmu il-late 50s fejn min jara daqxej u min jifem fil-istoria politika jgħidlek kienu il-turbulent 50s fejk gverna kulħadd. Sawa l-Fontana mbdiet fi żmien gvern ta' koalizzjoni bej il-Malta Workers Party ta' Boffa u l-Partit Nazzjonalista ta' Borċo li viri naqdu fl-imkien. Daw spiċċaw u beda jibniha l-Malta Labour Party. Però l-Malta Labour Party bl-irvellijiet tal-58 laqqas salva kollox bnija tistarajt il-Malta Labour Party fuq dak li ħaseb ħadd ieħor, però ma komplijiex. U infetħet fi żmien direct colony rule mill-Ingilterra bla gvern ta' xejn. Mbagħad kien hemm jekk taqra daqsxejn dak li ktib fil-ktib fuq it-Tritoni jiena fuq l-istorja tagħha, tara fejn it-Times of Malta sakemm kienet taħt gvern Malti kienet il-ħin kollu qed tiffollowja l-proġett. Meta ġiet inawgurata rrapportata ġimgħa tgħid tard. Li tilfu l-interess fejn dak li qabel kien sabiħ sar ikraħ, eċetera, eċetera, li din ukoll tirrifletti fuq l-istorja politika. Inawgurajnija finalment fit-12 ta' Jannar tal-2018. Dik kienet l-inawgurazzjoni formali tal-Funtana, l-ewwel inawgurazzjoni li kellha. Ġifieri fil-59 qatt ma ġiet inawgurata u kienet forsi għalhekk li baqgħet orfni da snin kollha u baqgħet mitluqa minħabba din il-problema. Il-ħin għaddej ġmielu, però ma nistax ma nsaqsikx il-rajna parti li oriġinarjament ma kienx hemm fil-Funtana, mbagħad żdiedet, mbagħad
f'tneħħiet, qed nirreferi għall-kolonna ta' taħt li kienet iżomm il-basin fil-verità. Il-kolonna hija waħda mill-aħħar uġieħ ta' rasijiet li qed tfaddli lilna fuq il-proġett għax waqt li qed nitkellmu bħalissa qed isiru tentattivi biex din tiġi adottata minn kunsill lokali ta' Sliema fejn se ssir bħala monument etern lil-ċensu għapap, l-skultur li ħadem kemm il-kolonna u kemm it-tritoni propju qudiem id-dar tiegħu biex din tibqa bħala monument u tifkiret tittati sinifikat mhux ġast insibu ġnienhom qegħdu hemmhekk. Dik kienet saret propju mħabba l-problema li semmejt. Saret eħe, però fil-verità flok indirizzaw il-brimba indirizzaw l-aqbuta biss meta saret il-kolonna. L-problema ma kienx kienet l-istabilità ta' Tritoni, flok indirizzaw l-istabilità ta' Tritoni qegħdu kolonna biex it-Tritoni jerfa' inqas. Aħna l-intervent li għamilna 3 snin ilu kien li t-Tritoni nerġgħu intuhom is-saħħa li suppost ingħata tilhom oriġinarjament li din mill-funderija oriġinali qatt ma ngħata tilhom għax daw qatt ma kellhom skeletru biex jerfa' immaġina int mingħajr Adam ġo fik. Mhux hekk. Taqa'. Tajjeb, Kenneth, nirringrazzjak tal-ħin li tajtna llum. Konverzazzjoni interessanti, ovvjament hawnhekk għandna sigħat ta' diskussjoni, però l-ħin huwa limitat. Grazzi tal-li ġejt hawnhekk u l-għodwa t-tajba. Nirringrazzjak tant ieħor.